B'investiment ta' €350,000 se jsir il-Fgur Adventure Park, proġett ta' reġenerazzjoni taż-żona bejn il-ground tal-Fgura u l-mina ta' Bormla li mistenni jibda jitgawda mill-pubbliku minn hawn u sen oħra. Dan il-proġett weda fil-budget li għadda se inkorpora fih BMX Park, Scouting Area, żona ta' rikreazzjoni għal-familja kollha, walking and jogging track itwal minn kilometru u multi-purpose ground. Is-Sindku tal-Fgura Byron Camilleri iddeskrivih bħala kumpens mistħoq lir-residenti tan-naħat isfel ta' Malta. Matul is-snin ir-residenti tal-Fgura u madwar bataw ħafna, bataw minn arja ħażina, bataw minn nuqqas ta' investiment. Għaldaqstant dan huwa kumpens lir-residenti tal-Fgura u madwar u aħna nagħtuhom lura proġetti sportivi, proġetti ambjentali, proġetti fejn il-familja kollha tista' tgawdi. Is-Segretarju Parlamentari Chris Agius qal li sal-aħħar ta' Ġunju il-pjanti mistennija jkunu lesti biex jitresqu quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Fil-waqt li rimarka li l-Fgur Adventure Park mhux biss jagħti spazju għal familji f'ambjent naturali, imma anke se jservi tal-lok biex ikunu prattikati diversi dixxiplini sportivi, innota li dan mhuwiex proġett iżolat. Fil-fatt isegwi jogging track f'Santa Luċija inawgurata l-ġimgħa li għaddiet u l-pixxina u l-grounds tal-futbol f'Birżebbuġa wkoll inawgurati fl-aħħar jiem. Il-kol flimkien jiffurmaw kontinuità ma' xogħlijiet li għaddin bħalissa fuq jogging track oħra fix-Xajra, fuq l-Indoor Olympic Science Pool fil-Kottonera u pixxina f'Marsa Scala. Proġetti f'parti ta' pajjiż li wara snin twal ta' abbandun, issa gvern immexxi minn Joseph Muscat qed jara li b'mod ugwali kulħadd igawdi minn dawn l-ispazji u faċilitajiet. Inutli noqogħdu nħampqu sabiex uliedna jipprattikaw aktar l-isports u l-attività fisika sabiex niġġieldu il-problema tal-obweżità jekk ma jkollniex il-faċilitajiet li jresquhom lejhom. U għalhekk naħseb dan hu pjan, parti minn pjan li mhux biss ikollna l-faċilitajiet iżda qed ngħidu li fi żmien li ġej kull tifel u tifla minn 16-il sena l-isfel jipprattika xi tip ta' dixxiplina sportiva jew attività fiżika.